Mill-bidu tas-sena sal-ewwel ġimgħa ta' Novembru għaddew aktar minn 6 miljun passiġġier biex inqabes ir-rekord tas-sena li għaddiet. Il-kumpanija li tmexxi l-ajruport, il-Malta International Airport, qalet li dan ir-rekord intlaħaq għall-ewwel darba f'Diċembru li għadda. Il-kumpanija qalet li x-xahar li għadda kellha żieda ta' kważi 12% fil-passiġġieri meta mqabbel ma' Novembru tas-sena l-oħra b'żieda ta' kważi 50,000 passiġġier. L-MIA qalet li matul ix-xahar li għadda għaddew 453,000 passiġġier. Il-kumpanija innotat li żieda fil-passiġġieri kien riżultat ta' bosta fatturi fosthom it-tnedija ta' skeda aktar b'saħħitha għax-xitwa li tinkludi titjiriet iktar frekwenti lejn destinazzjonijiet popolari u tnax ir-rotta tas-sajf estiżi għall-istaġun tax-xitwa. Ir-Renju Unit baqa' fil-quċċata tal-lista segwit mill-Italja, il-Ġermanja, Franza u Spanja li rreġistrat tkabbir ta' aktar minn 66%. It-tkabbir li rreġistra s-suq Spanjol kien riżultat ta' 3 rotot li ddaħlu fis-sajf lejn Sevilla, Valencia u Malaga għall-istaġun tax-xitwa u titjiriet iktar frekwenti lejn Barcellona. Matul l-istess xahar, it-traffiku tal-ajruplani żdied b'aktar minn 10% filwaqt li l-att ta' postijiet disponibbli żdied b'11.5% meta mqabbel mas-sena l-oħra. L-MIA qalet li dawn ir-riżultati jikkonfermaw li l-ajruport miexi fid-direzzjoni tajba biex jalaq sena oħra b'numru rekord ta' passiġġieri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.